Id-dejta personali ta' aktar minn 21,000 persuna ġew illikjati fuq id-dark web wara li x-xahar li għadda hackers irnexxilhom jitlu f'wieħed mill-computers tal-Partit Nazzjonalista. Il-fajl jidher li fih dettalji ta' persuni tesserati fl-2015. Jidher li nħarġu wkoll dettalji personali ta' impjegati mal-Partit Nazzjonalista u mal-kumpanija MediaLink. Jirriżulta li dejta aktar riċenti ma kienx milquta mill-eżerċizzju ta' hacking. F'kumment ma' Net News, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid Dimek qal il-Partit Nazzjonalista tieħu l-miżuri kollha biex inaqqas l-effetti ta' dan is-cyber attack u qed jikkoopera bisħieħ mal-inkjesta maġisterjali li għaddejja bħalissa. U qal ukoll li persuni jew entitajiet li kisbu aċċess għal din id-dejta u jagħmlu użu minnha ikunu qed ipoġġu ruħhom kompliċi f'reat kriminali. Il-hackers kienu ta' ultimatum ta' 10 ijiem li jlikjaw id-dejta il-Partit Nazzjonalista ma jħallasx somma flus. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Segretarju Ġenerali Francis Zamid Dimek kemm il-darba ddikjaraw li mhux se jinnegozjaw ma' kriminali.